Il-Kamra tal-Periti qed l-fatt li wara 16 il sena l-Awtorità tal-Bini l-Kostruzzjoni bdiet tirċievi applikazzjonijiet għall-liċenzjar tal kontratturi Pass importanti immensa l modernizzar u t tal-industrija tal-kostruzzjoni. Iżda fist għarija l-perit għalu li s din sistema tiddependi dependi minn kem l-autorita' hija l-esta li t-disciplina l-kontratturi u tuħu l-passi li jem bżon sa' biex t-intwera is siti ta' kostruzzjoni. Jek dan ma' jisirx, il-regolamenti ikunu għalxejn. Il-kamra tal-peritin notat li jem lokal t regolamenti li ġo il-ġimal u rekonoxiet li l kuntrattur licenzjat għandu sigura li xolijiet imwetqa minnu ikunu koperti bassigurazzjoni. Il-kamra rimarkatu koll il-li kien ikun ħafna aktar prattiku waqli li ġi assigurat li assigurazzjoni adekwata tkun obligatorja għal ħruċ tal-licenzja. Dan fil-waqt il-li li l-prezentazzjoni tal-karta tal-licenzja għanda tkun prova bizzejja tal-klienti sabiex jintwara li jem kopertura. Il-kamra tal-periti sejħet la' urġenti mal-gvern u mal-assoċjazzjoni tal-izviluppaturi Maltin sabiex tiġi indirizzata din il- Kuna e kif l-Assoċjazzjoni tal-Assiguraturi matriċ t provdi l-kopertura neċessarja billi jiġu esplorati alternativi għas tal-Assigurazzjoni. Il-Kamra tal-Betu koll skeda ta' zmin illi fih licenzi għal kontratturi oħra jiddaħlu fil-futur mux imbijet sabiex l-standards lew fl-industrija kollha kemmi.